Flimkien għal pajjiżna għax Malta u għawdex tagħna għandhom bżonn viżjoni ċara meta l-Gvern m'għandux pjan. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt is-sessjoni speċjali f'Għawdex li nediet il-Kunsill Ġenerali. Clyde Puli qal li din is-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali qed issir f'Għawdex għax il-Partit Nazzjonalista għandu Għawdex għal qalbu, dikjarazzjoni ċara li dan se jibqa' verament il-Partit tal-Għawċin. Ejja ninaqdu flimkien għal pajjiżna. Hekk qed ngħidu aħna flimkien għal pajjiżna, x'il-pajjiż tagħna għandu bżonn viżjoni. Viżjoni relevanti għal żmienna u nies illi kapaċi iwettqu dik il-viżjoni. Min-naħa l-oħra l-Gvern Laburista u Gvern bla viżjoni bla pjan fit-tul bħal fil-kriżi li ħoloqu stess fis-settur tal-edukazzjoni meta minflok jibni skola ġdida kull sena l-istudenti f'San Pawl il-Baħar spiċċaw jieħdu t-tagħlim tagħhom fil-containers. L-istess f'Għawdex fejn il-Gvern ilu mill-2015 iwiet l-iskola primarja fir-Rabat. Kompla li l-Gvern ma kellux pjan lanqas fl-introduzzjoni tal-iskema tal-frott u l-ħaxix fl-iskejjel, l-istess bħal fl-iskema tat trasport lill-istudenti u fis-serħan il-moħħ billi jipprovdi s-sigurtà lill-edukaturi. Clyde Puli qal li l-Gvern Laburista jwiet ħafna iżda ma jwettaqx bħalma wiet sensiela ta' proġetti f'Għawdex iżda baqa' ma wettaqhomx. Dan huwa Gvern li jparla ħafna, li jwiet ħafna, imma ma jwettaqx. Ma wettaqx fl-iskola tar-Rabat, ma wettaqx meta wettkom il-Cruise Liner Terminal, ma wettaqx meta wettkom il-Jot Marina, ma wettaqx meta wettkom ħafna affarijiet oħra. Sa dan it-tan din is-sessjoni speċjali tal-Kunsill Ġenerali kienet indirizzata wkoll mid-deputati Għawċin eletti fisem il-Partit Nazzjonalista. David Stellini li wkoll il-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit qal li fil-waqt li fi żmien gvernijiet nazzjonalisti saru diversi proġetti ta' konnettività din il-gżira taħt Gvern Laburista ma sar xejn. Fil-waqt li qal li Għawdex għandu opportunitajiet u sfidi distinti minn Malta, spjega tħassib u l-biża ta' ħafna meta jkollhom bżonn jinqdew fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Ftit tal-jimilu l-eks deputat Franco Merċieqa tabib tal-għajnejn għalinna fuq it-Times għandna bżonn il-mina biex aħna l-Għawċin nkunu nistgħu morru niqdew Mater Dei għax l-Isptar ta' Għawdex mhuwiex tal-livell għax bib tiegħi. Aħna l-Għawċin nazzjonalisti u laboristi nifmu li s-sitwazzjoni fl-Isptar ta' Għawdex hija drammatika. Il-kellim tal-oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said qal li minkejja li fl-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista qed ikompli joħroġ bi proposti ta' vera għal Għawdex fejn irid jagħti aktar poteri f'idejn l-Għawċin u dan għal kontrarju tal-Gvern Laburista li wiegħed kollox iżda ma wettaq xejn. X'differenza mill-Partit Nazzjonalista li għal Għawdex qed jipproponi Għawdex reġjun bħala kunċett fil-Kostituzzjoni tagħna, għal Għawdex qed jipproponi kunsill reġjonali elett mill-Għawċin li jkollu poteri eżekuttivi, li jkollu il-finanzi tiegħu, li jkollu il-poter li jieħu d-deċiżjonijiet mill-Għawċin għall-Għawċin. Chris Said qal li bħalma fil-pjan għall-awtorità reġjonali il-Gvern irid jgħaddi lill-Għawċin biżmien għax irid iħalli l-poteri f'idejn il-Ministru u ta' tħassib ukoll kif ta' kuljum qed inkomplu nisimgħu stejjer ta' negliġenzi ħerġen mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dwar dan u faħħar il-pass kuraġuż ta' Adrian Dalija li jmur il-qorti ħalli l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u żewġ sptarijiet pubbliċi f'Malta jerġgħu jsiru tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Fredrikazzo Pardi qal li l-Partit Nazzjonalista u l-Partit li trasforma lil Malta u lil Għawdex f'pajjiż aħjar fil-waqt li dejjem fem l-sfidi partikolari tal-Għawċin. Partit li dejjem għaraf l-sfidi partikolari tal-gżira ta' Għawdex billi ta' attenzjoni speċjali anki permezz ta' miżuri u skemi preferenzjali għalina l-Għawċin. U qal li l-Partit qed ikompli jaħdem biex isaħħaħ it-tajjeb li għandna, għal kontrarju ta' Muscat li fit-tmexxija tal-Partit Laburista ħoloq il-kultura ta' xejn mhu xejn.